Aħna ma nistgħux nibqgħu ngħidu għax Simon Busuttili qiegħed jafas daqstant fuq din l-issue. Xi tridi jagħmel Simon? Idaħħa rasu fir-ramel? Namlu bħal tal-proverbju jara r-ruma tinħaraq u joqgħod iddoq is-serenata fuq l-arpa? Jew inkella u fid-dover li jitkellem, kif kienu fid-dover li jitkellem l-Avukat Ġenerali, kif kien fid-dover li jitkellmu l-FIU, kif kien fid-dover li jaħdem u jitkellem il-Kummissarju tal-Pulizija, kif kien fid-dover li jaġixxi l-Prim-Ministru. Irridu jew ma rridux ngħaddu lin-nies tal-lum, liż-żgħażagħ, lill-ġenerazzjonijiet futuri. Irridu jew ma rridux nagħtuhom pajjiż serju immexxi mill-gvern serju u nadif. Min għardi l-wedi li qed jagħmel il-Partit Laburista u laqqas il-wedi li qed nagħmlu aħna ma jistgħu jirnexxu. Proverbju jgħid min ma jiftakarx l-istorja jerġa' jgħixha. Kundannat li jerġa' jgħixha. Kundannat li jerġa' u qegħdin f'dal perikolu, imma aħna maħniss nagħtaw qalbna, jiena nemmen illi l-poplu Malti jrid iħares lejn futur fejn ikollu l-fiduċja u l-konvinzjoni li da pajjiżna jista' jirkupra mill-problemi li qed naffaċċjaw bħalissa, li jista' isib jerġa' is-sodizza tiegħu, jerġa' isib min imexxih fit-triq it-tajba u jerġa' ikompli jara l-ekonomija tagħna tissaħħaħ, tirpilja iktar, tagħti l-frott u li da jitqassam ġustizzja.